Il-Norveġiż Anders Behring Breivik fil-ktieb tiegħu ta' 1500 paġna jgħid li f'Malta hawn 417 persuna li għandhom jitqiesu bħala edewwa u tradituri. Huwa jgħid li dawn għandhom jinqatlu minħabba l-fehmiet tagħhom u t-tip ta' soċjetà li jridu. Breivik jgħid li dawk li jaqblu miegħu għandhom jappellaw lill forzi Armati ta' Malta ħalli jibdew jippreparaw biex jieħdu l-kontroll politiku tal-pajjiż f'idejhom permezz ta' kolb ta' stat. Jgħid li l-forzi Armati għandhom jiddikjaraw liġi marzjali, jissospendu l-Kostituzzjoni, jassu fuq il-frontieri nazzjonali u jaħtfu f'idejhom l-istituzzjonijiet. Jisħaq li dawn għandhom jarrestaw, jiġġudikaw u jagħtu sentenza tal-mewt lit-tradituri. Il-Forzi Armati ta' Malta mbagħad għandhom iwaqfu tribunali militari u jdaħħlu liġijiet u regolamenti konservattivi jgħid Breivik. Breivik jgħid li ġie Malta biex jara s-sitwazzjoni kif inhi huwa jqis li forzi politiċi bħal Partit Nazzjonalista, Imperium Ewropa u l-Azzjoni Nazzjonali jistgħu jkunu alleati biex idaħħlu f'Malta tmexxija konservattiva li jsaħħaħ reliġjon Kattolika, twaqqaf l-immigrazzjoni irregolari, iddajjef lil dawk ta' reliġjon Iżlamika u tieħu lura s-soċjetà għal kif kienet 50 sena ilu. Breivik jgħid li huwa kontra id-divorzju no fault, kontra d-drittijiet tal-koppji gej u kontra l-edukazzjoni sesswali fl-iskejjel. Jgħid li huwa kontra li jkun hemm separazzjoni bejn Knisja u Stat. Huwa jqis li d-dinja llum ħżinet ħafna minħabba l-laxkezza morali. Huwa jammira ħafna l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, tant li jipproponi li min juri qlubija fil-ġlieda kontra l-ħażen fid-dinja illum għandu jingħata l-Medalja tal-Kavallieri ta' Malta li jkun fiha ġawra u li jista' jilbisha fuq sidru.